L-odwa tajba ħbib tiegħi l-għada tal-kwarti tal-finali it-tieni lek li ntlavet ġewwa Lisbona bejn Sporting Lisbon u Juventus fejn il-logħba ntemmet b'diskor ta' 1-1 biex b'hekk Juventus għamluha għas-semifinali ta' din l-istess kompetizzjoni bl-aggregate score ta' 2-1. Kienet logħba li Juventus ftit li xejn jibrillaw, però nagħlora Juventus li rreżistew kif inħobb ngħid jien fin u alla fin sal-aħħar. Kienet logħba tipika tal-coach Allegri li naf kemm huwa bniedem difensiv u ħarġet il-qalb għax speċjalment minn nofs it-tieni taqsima l quddiem dak li prevedejt ftit tal-ġranet ilu ġifieri l-assedju tal-Portugiżi fuq il-lasti ta' Juventus seħħ. F'din il-logħba il-plejer Franċiż tal-Juventus Adrien Rabiot li fl-opinjoni tiegħi huwa l-aqwa plejer tal-istaġun mill-ġdid skurja il-gowl li tefa' il-Juventus fil-vantaġġ b'xutt b'nofs dawra filwaqt li mbagħad kien protagonist fin-negattiv għax mill-fawl tiegħu ġie kommess il-penalti li minnu Edwards ġab l-iskor 1-1 tista' tgħid f'nofs it-tieni taqsima fejn penalti ċentrali li tefa' lill-goalkeeper Pollak Szczesny li kienet jirritorna fil-lasti ta' Juventus fuq in-naħa l-oħra. Ta' min jgħid illi f'din il-partita fit-73 minuta jew pressopoko f'dak l-ilma Bremer li kienet ikollu logħba tajba ħafna weġġa' koxtu u ovvjament irridu naraw l-entità tal-inġeri tiegħu. Juventus li wara din il-logħba nittama li ħasservi ta' qawmien għall-plejers rridu jaffaċċjaw lil Sevilla fil-semifinali ta' l-Europa League bl-ewwel logħba tintlagħab ġewwa Turin fi-11 ta' Mejju u mbagħad it-tieni logħba tintlagħab il-ġimgħa ta' wara fl-Andalużija f'Ispanja fir-reġjun tal-Andalużija. Il-logħba tal-Juventus kienet logħba f'ġurnata mistennija minn ħafna Juventini għax ftit tal-sigħat qabel Juventus ingħataw momentarjament il-15 punt, jiġifieri dik tat boost għal din logħba biss però il-ġudizzju finali li jerġa' mill-ġdid fil-qorti fuq din is-sentenza mhux nitkellem f'dan il-video kif wett preċedentament u biex nidħol anke kif nagħmel is-soltu fil-paġelle nkun nista' nagħti ftit fl-opinjoni tiegħi l-marki lill-plejers Juventini. Szczesny ħadd pjaċir ħafna li rritorna fil-lasti wara l-qatta ta' ġimielu ħaqqu 6. L-istess Danilo forsi kien hemm xi żball wieħed Bremer 6.5 ħajt wara minn meta ħareġu Portugiżi żiedu u żiedu sew fl-attakk ġie sostitwit minn Gatti li tibni futur tiegħu ma' Juventus prestazzjonijiet tajba, 6 forsi d-darba kien aktar fortunat ma' xorta ħaqqu 6. Alexandro bagħat ammens 5.5. Naħseb hawn Allegri mara l-esperjenza biex beda Alessandro x'kien ilu ftit ta' żmien ma jibdih lill-laterali ġellugi Brażiljan. Quadrado kellu logħba meravilja 6.5. Miretti illi qed nasal konklużjoni jien
fl-opinjoni tiegħi li ikun aħjar għal Juventus jekk iselfuh. Mhux ngħid li huwa plejer ħażin, għadu żgħir, biss jiena fl-opinjoni tiegħi il-bieraħ ma kienx postu fil-ground f'daw it-tip ta' logħba. Ħaqqu sitta ma kien hemm ħafna ħemmen ħin l-intilef. Sostitwit minn Pogba li ma tantx mar aħjar minnu fl-iktar staġju diżappuntanti tiegħu meta sar jilbes il-flok Juventin kif qed ħaqqu 5. Locatelli 6.5 sulmas f'nofs il-ground quddiem id-difiża. Rabiot diġà spjegajt ruħi fil-pożittiv u fil-negattiv ma żgur li ħaqqu 6. Chiesa u Angeli għadu ma ġiex il-Chiesa li nafu kien ftit nervuż, sofra xi daqqiet, rari, qabeż plejer kif inhu famuż. Ma ħaqqux iktar minn 5.5. Di Maria mill-kwalitajiet tiegħu baħratu plejer li kontribwixxa lejn it-tim ħaqqu 6. Vlahovic bew mingħajru baxxa fil-ground. Flok qed ninżlu bil-11 qed ninżlu b'10. Ma ntiħx iktar minn 5. U 5 tinkun ġeneruż mill-ġdid. Kamilli qed jiddiżappuntani minn wara l-injury, 5 oħra. U finalment Allegri ħaqqu 6. U 16 bil-sistema tiegħu tħobba u tobgħod għax naf li fl-Juventina tantx ħobbuha. Tad-difiża mal-bieraħ id-difiża għenet immensament. Il-logħba li jmiss hija ħadd-ħlief kontra l-leaders kurrenti kważi champions Napoli nhar il-Ħadd filgħaxija. Jiġifieri mhijiex logħba faċli laqqas. Jiġifieri dawn irridu insommu sninna mhux minkejja nkunu ġo darna, biss fuq din il-logħba ħanitkellem mbagħad jekk il-bam min irid nhar it-tnejn li ġej. Sa dan it-tant il-jum it-tajjeb lilkom u kif dejjem ngħid fejn Alla fejn forza Juve. Saħħiet ħbieb. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Belżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, filwaqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Nsellmilkom bib-tiegħi, segwaċi tal-Kamra Sportiva, qiegħed nirrekordja dan il-video l-għada tal-partita Sevilla kontra Manchester United. Logħba illi il-Manchester United spiċċajna eliminati mill-Ewropa
li. Hija logħba li onestament tħallitni disappuntat ħafna bħala partitarju. Jiġifieri let's face it, kont naf li kien hemm possibilità kbira illi ser ninqalgħu. Però din ma kienx ġast eliminazzjoni, ma kienet umiljazzjoni. U għall-klabb tal-United li tajna rigal darba, darbtejn, 3 darbit, 4 darbit u 5 darbit lis-Sevilla hija disgustanti. Mela, tibdew bl-analiżi tal-ewwel logħba, il-United kienu ħafna aħjar mis-Sevilla. Konna home Old Trafford, home factor, irnexxilna narmu l-logħba, jiġifieri qatt fl-ebda mument ma tajt is-Sevilla għamlu xi performance li tgħid speċi ta' the better team on the day fl-ewwel logħba. U l-logħba konna minna l-analiżi tagħha ġiet 2-2. Però 2-2 kif diġà għadna konna għadna qabel il-logħba given li nbidlu ir-regoli suppost għandek tagħtik inċentiv li inti se tmur hemmhekk u għadha l-logħba għadha draw. Il-logħba tal-bieraħ infatti kienet ukoll repetizzjoni bil-kontra. Rajna s-Sevilla d-darba kienu dominanti ħafna fuq il-United, kif il-United kienu dominanti ħafna fuq il-Sevilla f'ġewwa Old Trafford, però il-differenza bej il-United u s-Sevilla kienet fil-rigali. Il-United oġobhom thanks to il-Captain Harry Maguire li onestament nittama li ma narġawx narawh jilbes il-flok tal-United is-sena d-dieħla għaliex u torta De Gea wkoll, ġifieri hemmhekk. Maguire ħassu naħseb hemmhekk konfidenti u l-ballun li jinsa l-limitazzjonijiet li għandu bħala plejer u kultant forsi l-ħeġġa li għandu biex ikun captain, però captain mhux ħeġġa biss trid naqra element ta' kapaċità wkoll u Maguire onestament nieqes minn kull tip ta' composure, ta' defensur, ta' kwalità li għandu jkollhom il-United. Ġifieri hemmhekk mela diġà qegħdin niffaċċjaw atmosfera ostili. Ġifieri di konna qabel bdiet il-logħba bda tgħid nittama li se jkunu kapaċi jħendiljawha din it-tip ta' atmosfera l-players. Però dan fil-bidu nkunu onesti naħseb l-ewwel 5 minuti, 10 minuti ma konniex daqshekk ħażin, però meta tagħti go bħal dak De Gea flok qassam il-Van Bissaka li kon pożizzjoni ħafna aħjar iddeċida li jtieħ il-Harry Maguire jieħdulna l-ballun minn hemm u jiftħu l-iskor u minn hemmhekk daqshekk logħba totalment differenti. U dawn is-sitwazzjonijiet mhux l-ewwel darba illi rajnihom jiġru. Id-differenza li Harry Maguire mhuwiex kapaċi daqskemm huma difensuri bħal Varane, daqskemm huma difensuri bħal Martinez u għalija ma jixraqlux iktar dan il-plejer li jilbes iktar il-flok tal-United let alone ikun il-captain. Però l-logħba għadha hemmhekk tajt rajt skurjaw il-logħba għadha hemmhekk, però fl-ebda mument u di ma nistax naċċetta jiena l-klabb tal-United li qegħdin nilagħbu kontra tim bir-rispett kollu li kien medjokri dis-sena fi Spanja, vera li għandhom reputazzjoni tajba ħafna fl-Ewropa League, però daw bir-regali biss għalija irnexxielhom jerbħu l-partita b'dan l-iskor. Kien naħseb l-art l-ewwel taqsima li qatt rajt il-United jilagħbu din is-sena, ġifieri kien xokkanti. U l-unika konsolazzjoni kienet illi ma konniex ngħid xejn minn taħt għaliex infatti konna ġejna ngħid xejn minn taħt żbalta Casemiro li anke Casemiro kien plejer illi kellu wirja disappuntanti ħafna mal-United, però dan qed ippretendiha illi se jiġu momenti illi kulħadd ikollu moment li jkun off dal-istaġun. Casemiro ilu jtina ħafna dal-istaġun jisu dal-aħħar logħbiet islowja ftit. Hemm ċertu players li kull darba li ikun hemm bżonn jagħtu naqra kontribut, dejjem narawhom jislowjaw. U dejjem ikollna nduru jew il-bankina meta jkollna available, niftakar eżempju l-logħba tal-Leeds United li konna rbaħna bl-iskor ta' 2-2 fejn il-partita kienet inbidlet grazzi meta daħal Martinez flok Harry Maguire minix
minn is-sejjer żbaljat flok Harry Maguire kien daħal meta għadna hemmhekk kemm kienu difensur ħafna aħjar minnu Martinez. Ġifieri bħalissa Martinez u Varane qegħdin barra u tlifna kull sens ta' superjorità li konna bnejna, bażi soda li konna bnejna fil-logħob ta' qabel. Imma fl-ewwel taqsima spiċċat dominanza totali mis-Sevilla, imma tgħid għadna hemmhekk wieħed b'xejn, ntaf tħares lejn il-bankina tgħid hemm Luke Shaw, hemm Marcus Rashford, jiġifieri hemmhekk kienet xi ħaġa li tajt għadna hemmhekk fil-partita. Però x'tagħmel ma taqlax l-ewwel it-tieni ballun fl-ewwel taqsima toħroġha u taqla mal-ewwel azzjoni l-gowl tat-tieni gowl li għalija hemmhekk De Gea rajtu once again kellu tort fil-gowl u minn dak il-ħin law tajt din hawnhekk it's not going to be our day. Speċjalment meta tanalizzaw wkoll x'ġara fil-logħbiet ta' qabel, jiġifieri donhom ishom il-United meta morna fi grounds ostili dis-sena batejna ħafna. Ġifieri l-4 b'xejn kontra l-Brentford, però dak iż-żmien forsi tgħid kien għadna tnoqogħdu forsi fl-istaġun, konna għadna signings ma minnihomx, però issa li kellna is-signings in a way u ġajna dorna fuq l-old guard biex niftehmu dawk il-plejers li dejjem fl-disappunti ma tawniex dal-aħħar snin ma nafx kif nippretendu riżultati differenti. Ġifieri hemmhekk daw il-plejers hija ċara li atmosfera ostili ma jifilħuwiex. Ġifieri apparti l-erba' tal-Brentford dabbarna dawk is-sitta kontra l-Manchester City, United City mhux għax għandhom xi atmosfera ostili, però f'darbi dejjem darbi kontra l-United ikunu l-atmosfera tkun naqra aktar elettrifikanti milli tkun is-soltu ġo l-Etihad Stadium. Kontra l-Liverpool, kontra Newcastle, ġifieri u sa kontra s-Sevilla, ġifieri dis-sena il-United meta ġejna għal dawn it-tip ta' atmosferi krollajna totalment. Hija xi ħaġa concerning ħafna li definitely nittama li Ten Hag jagħtihu nota ta' kollox ta' dis-sitwazzjoni għalija l-analiżi issa trid tispiċċa. Issa naħseb li rajna biżżejjed dis-sena li nafu li ċertu plejers m'għandhomx futur. Fosthom ngħid anke Martial li once again meta konna bżonnu dejjem iweġġa jagħmel xi xlobiet iweġġa naħseb postu huwa ġosptar bażikament għax ħin kollu fil-treatment table. U hija xi ħaġa li ma nistgħux naċċettawha jekk ħanaġġaw nissettiljaw li jkollna Rashford u l-Martial u noqogħdu niddependu fuq dawn it-tnejn ħajerġa' jkollna staġun medjokri. Dis-sena jekk inkunu onesti naħseb illi ma nistgħux ngħidulu staġun medjokri għaliex naħseb meta tikkompara kollox, naħseb we have overachieved so far this season. Ġifieri il-fatt li għad diġà rbaħna tazza qegħdin it-tielet post. FA Cup nemmen li ma nkun negattiv imma nħossir li nhar il-ħadd tkun l-aħħar logħba. Naħseb bħalissa l-Brighton qegħdin vena tajba ħafna. L-unika konsolazzjoni kważi li missejlab Maguire, però xorta ma tantx hemm min jirreplacjah l-opinjoni tiegħi, jiġifieri hija challenge ukoll bl-inġeris li hemm bħalissa, però nistenna bħalissa li nkun sorpriż jekk ikunu l-United li javvanzaw għall-finali. Però meta tqis kollox kieku jiena lili bħala partitorju qed li fil-bidu tal-istaġun toħodha li darbaħ tazza u tispiċċa top 4 dis-sena kont naħtaf lek idejk. Jiġifieri ma nistgħux ngħidu nibdew waħlu f'Ten Hag jew f'dak u fl-ieħor. Naħseb dis-sena meta tikkonsidra l-kuntest kollu il-Manchester United naħseb dan il-coach qiegħed overachieve, speċjalment meta tqis blowners li hemm bħalissa tal-United vera li forsi xajna l-Casemiro, però Casemiro waħdu u Martinez u ġibna l-Lentni wkoll, però nafu li kemm hemm bżonn iktar irtokki f'dik l-iskwadra. Entni qed naraw jimprovja, naħseb li kien wieħed mill-iktar plejers li kien ta' tret u forsi der li jista' jivvinta xi ħaġa, però l-pija il-plejers l-oħrajn għandhom bżonn ħarsu ħafna f'wiċċhom lejn il-mera u jirriflettu u probabbli hemm xi ftit jafu li probabbli mhux kienet l-aħħar logħba tagħhom għall-United dal-istaġun fadallu
Però naħseb jafu li is-sena d-dieħla hopefully boners ġodda neqpanejt u forsi telfit bħal dawn tajjar forsi l-Glazers iktar idabru rashom kemm jista' jkun malaj ikun hemm iktar investimenti fit-tim dak li hemm bżonn. Inkompli fuq il-partita wkoll it-tielet gowl kemm kien gowl once again De Gea ddeċida li jagħti rigal hemmhekk De Gea ma nafx onestament xlaqtu. U naħseb bħala għalkemm De Gea ta' ħafna lil United naħseb xorta waħda bħala klabb irridu nevalwaw sew is-sitwazzjoni tiegħu għaliex dieli anke l-ewwel dal-ġiri qassam il-sieħbu u jitfgħu bħal fosthom Maguire li jieħu deċiżjonijiet żbaljati il-fatt li ma tantx huwa commanding goalkeeper fil-lasta huma causes for concern għal klabb bħal United u jekk aħna dejjem qegħdin ngħidu rridu naspiraw li nerbħu l-aqwa unuri għandna bżonn naħseb goalkeeper iktar sod fil-lasta. Fil-kemm li nirrispetta wkoll li mhux kollox ħażin, kun hemm ħafna momenti fejn De Gea nafu kemm huwa shot stopper tajjeb, però donnu l-istess meta f'atmosfera ostili wkoll jikkollapsja wkoll u naħseb li l-aħjar tiegħu mal-United għamlu wkoll u wieħed irid jevalwa ovvjament dejjem tara x'hemm available ukoll fis-suq ta' trasparimenti u wkoll xi nixxewqa wkoll tal-plejer ukoll jekk jaħsibx li wasal iż-żmien li jitlaq mill-United jew jħoss li fadallu ħafna xi jikkontribwixxi. Xi iktar fatturi li naħseb li affettwaw ħafna apparti l-injuries, apparti l-atmosfera ostili ġewwa Sevilla u l-iżbalji banali li għamilna l-away form dis-sena kienet concerning ħafna, hija xi ħaġa bla dubju li meta ġejna konna f'żonn riżultat tajjeb ħafna barra minn darna ma ġibniex. Anke mal-Arsenal niftakar ġifieri għalkemm tlifnija fl-aħħar, però l-istess hemmhekk l-Arsenal kienu ħafna aħjar mill-United u dak iż-żmien użajna l-iskuża ma kienx hemm Casemiro, però l-away form dis-sena kienet concerning ħafna u l-ebda tim ma jista' jiċċellenġja għall-unuri l-kbar jekk inti m'intix kapaċi tmur u tiffaċċja atmosfera ostili. Kien hemm ħafna lack of leadership skills fit-tim mela meta inti għandek plejer bħal Bruno Fernandes u daqqa waħda il-captaincy joħodha Maguire hemm baħar jaqsam bejn it-tnejn u għalkemm jien wieħed illi nikkritika il-Bruno Fernandes xi kultant forsi jeqret forsi żejjed u forsi jista' jkun li jkun influenza ħażina, però ma nistgħux li maqdruh kważi dan il-plejer għaliex jagħti ħafna rajnieh li ma labxu it-tim kemm mar lura u kemm ma kellux leadership skills u mingħajr il-leadership skills tiegħu it-tim ibati ħafna. Bħala issa club going forward nafu li l-avventura fl-Ewropa spiċċat hemmhekk u forsi in a way naħseb jista' tkun ta' vantaġġ għax qegħdin komplu mhux jinkixfu ta' fil-verità niġu nikkonfermaw il-problemi li diġà għandhom il-United għaliex kieku forsi nerbaħna l-Europa League, nerbaħna forsi naslu xi final FA Cup, forsi nitilfu nerbħuha ma sax tajt jiġri. Kien jidhru l-problemi m'hemmx daqshekk problemi daqskemm hemm fil-verità fil-United għandna ħafna problemi u meta nikkumparaw lilna nfusna ma' clubs il-kbar we are lacking a lot. Ġifieri di hija xi ħaġa li once again il-boners ġodda naħseb tiġi indirizzata mingħajr ebda dubju. U minnu serju jibda minn issa jagħmel il-pjanijiet għas-sajf mhux immorru jiftaħ is-suq ta' trasferenti ħafna panik is-soltu bajs kif għamilna mela l-ewwel domna niġru ma nafx Rabiot. Mbagħad għax ma ġiex Rabiot ġibna l-Casemiro. Onestament, nippreferi ħafna l-Casemiro milli Rabiot għalkemm qed ikollu staġun tajjeb to be fair mal-Juventus, però inti il-key transfer players irdu jiġu identifikati minn issa u issa tibda taħdem fuqhom, mhux kif jiftaħ is-suq ta' trasferimenti u jkollok ħafna clubs diġà jew għalqulek id-deal jew ilhom fuqhom ma nafx kemm u qegħdin fi steps aħjar minn tiegħek. U nżomm wasal aħħar ġurnata it-tim irid ikun preparat
mill-bidu, mhux nibdew mal-ewwel b'xi telfa, delfiet kif bdejna din is-sena. Ġifieri minnu serju, jekk aħna klabb serju, il-homework irid jibda minn issa. Id-deals iridu jibdew jinħadmu minn issa u mhux kif jiftaħ is-suq ta' trasferimenti u nibdew minn hekk. Jekk ħanamlu minn hekk ħajarġa' jkollna riċetta għal diżastru. Diżastru ma naffordjawx ngħidlek is-sena d-dieħla li narġaw nipperformjaw kif ipperformjajna. Dis-sena u ngħid għaliex. Għaliex is-sena d-dieħla se jkollok nemmen Manchester City li jarġgħu jinvestu, jista' jkollok Manchester City wara treble li sfortunatament għandhom ċans fl-opinjoni tiegħi kbir li jagħmluha, jiena li nqishom bħala favoriti għal-lig. Champions League nqishom favoriti wkoll mar-Real d-darba nemmen li Manchester City jkunu li għaddu kontra Real Madrid u FA Cup qegħdin il-favoriti wkoll. Ġifieri forsi n-nightmare ta' kull supporter tal-United jispiċċaw jieħdu treble is-City u mbagħad minn hemmhekk they kick on for next season as well. As we all know, Manchester City are always a big team to play against. Arsenal ikunu aħjar is-sena d-dieħla, Liverpool ma nemminx li jista' jkollhom staġun għal milli kellhom din is-sena. Chelsea question mark kbira, però nippretendi wkoll Chelsea improvjaw, però ġifieri jekk il-United ma nista' nagħmlu step il-qudiem. Is-sena d-dieħla mela se jkollna staġun li narġgħu forsi ma nikkwalifikawx għat-top 4 u laqqas dik ta' m'għandix tkun dik l-unika konsolazzjoni għax nikkwalifikaw għat-top 4 jekk inti mbagħad tiġi għall grounds bħal Sevilla u tiġi umiljat b'dan il-mod. Ejja nkunu onesti u rridu għandna bżonn ħafna investiment kemm madwar il-ground, kemm madwar dak it-tim. Dik il-mentalità medjokri sfortunatament li rajna kemm il-darba taħt Solskjaer, taħt anke kultant Mourinho u Van Gaal. Dan it-tim ma tistax tafdaw. Ġifieri ma ngħidx dan it-tim, ġifieri għax sar ħafna improvement. Ġifieri meta jkun hemm Martinez, meta jkun hemm Varane, meta jkun hemm Casemiro on form, meta jkun hemm Rashford ta' dis-sena. Ġifieri kont naħseb illi ċertu da eliminajnihom, però nafu li jisma' jekk ħajkollok il-Varane nimweġġa' u se ddaħħal il-Maguire jew il-Lindelof u għandek bżonn riżultat, taf li daw players they will always let you down. U hija xi ħaġa li definitament ma nistgħux naċċettaw għażjed bħala klabb. Xejn, diżappuntat ħafna, nittama li ma nfottux l-istaġun issa billi nkomplu nasqu, ġifieri naraw issa se jiġri nhar il-ħadd kif diġà ma nqisniex bħala favoriti u naraw se jiġri issa fil-lig, però għalija l-iktar priorità hija once again li rridu kemm jista' jkun new owners ikunu hemm kemm jista' jkun malajr, però ma nafux se jiġri, hemm ħafna spekulazzjonijiet il-Glazers se jiqpaw min qed jgħid hija ġast tattika. Ġifieri hemm ħafna unknown answers, ġifieri ma nafux tweġibiet li ma nafux eżatt se jiġri fil-futur u minn jekk hux ħajkun owners ġodda ma' Manchester United. M'għandix iktar xi ngħid fil-verità iktar, għax fil-verità l-logħba kienet ġast rigali, ġifieri għalkemm is-Sevilla tinżelhom il-kappella għax kellhom prestazzjoni tajba ġewwa darhom, imma kienet il-United anke l-attak going forward kien diżastru. Ġifieri kien diżastru, bl-ebda mod moderna qatt ħal niskurjaw qas 100 sena. Meta tqis daħlu players bħal Wakehurst mbagħad, meta daħal Rashford ma nixxilux jidħol fil-partita però ġej minn injury wkoll u rridu noqogħdu attenti li niddependu żejjed fuq player u Martial imweġġa s-soltu. Nisperaw li kemm il-Maguire, kemm il-Martial u anke l-Sancho, naħseb Sancho wkoll ma semmejtux hemm bżonn li s-sitwazzjoni tiegħu tiġi reveduta mal-klabb kemm jista' jkun malajr għaliex dan bla dubju mhijiex qed jimmeċċja il-paga li qed jieħu naħseb issa żmien għadda biżżejjed biex dan il-plejer jissettilja mal-United. Ġifieri onestament nittamaw li daw il-plejers ma narawhomx iktar mal-United is-sena d-dieħla. Nagħlaq dal-video billi xorta waħda ngħid ejja ma naqtawx qalbna totalment għaliex l-istaġun
ħafna mit-tragwardi li kellna fil-bidu nemmen li se nilħuhom, però jekk se nikkuntentaw b'dan biss, mis-sena d-dieħla jerġa' jkollna staġun ħażin bħal snin ta' qabel. Però nagħlaq dan il-video billi nirringrazzja l-sponsors ta' dan il-programm The Barber Room, għall-pjazza u Your Beauty Essence. Grazzi tal-li segwejtu dan il-video u insellmilkom.